Il-futur tal-edukazzjoni u l-ħtieġa li tingħata l-għodda kollha li ssostni u tħarreġ l-edukaturi kienu diskussi waqt żjara li saret lill-MUT mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li ltaqa' mal-President tal-Union tal-Allima Marco Bonnici. Waqt din il-laqgħa Alex Borg insista fuq l-importanza ta' strutturi soda u edukaturi li jingħataw ir-riżorsi u t-taħriġ aġġornat. U b'hekk sostna Alex Borg inkunu nistgħu niżguraw li l-istudenti jiżviluppaw il-ħiliet illi għandhom bżonn biex ikunu attrezzati għal ħajja tal-lum u ta' għada. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rrimarka fuq il-problema ta' nuqqas ta' LSEs fl-iskejjel, sitwazzjoni li qed iħalli għexieren ta' studenti mingħajr l-appoġġ vitali li għandhom bżonn. Mal-Union tal-Allima, Alex Borg tkellem ukoll dwar l-ħtieġa li żgħażagħ jiġu inċentivati biex jidħlu għal karrieri partikolari billi l-istipendju universitarju f'dawn l-oqsma jitla l-livell tal-paga minima u fakkar kif il-ħatra ta' kelliem għan neurodiversità fix-shadow cabinet tiegħu huwa impenċar li l-Gvern ġdid nazzjonalista ifassal politika inklusiva għal kulħadd. Apparti minn hekk Alex Borg fakkar lill-MUT li ser isibu l-appoġġ totali tiegħu kif ser isibu minn kull min għandu għal qalbu l-progress fl-edukazzjoni u s-suċċess tal-edukaturi u l-istudenti. Preżenti għal din il-laqgħa mal-MUT kien hemm id-deputati Justin Schembri u Ivan Castillo.